Dan kollu għalikom waqt il-programm aroma kien mana din il-ġimgħa. Jiena hawnhekk għandi insalata bit-tiġiġ marinat bil-avokados, ir-rumin u l-feta cheese u għandi pasta bacon bil-kurrat, bacon u zucchini. Guys, sa sajru jinkom? Jiena fletta l-majjal. Fletta l-majjal bdob it-tapizza u mija u dan il-ħaxix verament tajjeb. Mbagħad għandi hawnhekk it-tiġiġ li servejtu fuq il-bolognese. Proset, jiena allora għandi dak ir-risotto bil-faqqih u ton taż-żejt tajjeb u wkoll għandi dak il-filet tal-majjal mimli bil-mus tat-tiġiġ. Dan kollu għalikom riċetti verament tajbin din il-ġimgħa fuq il-programm Aroma Kitchen Mana Tlieta.